Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Iż-żona f'Ħondoq ir-Rumien inkluż fejn hemm barriera qadima u li ħallit marka kera fil-pajsaġġ pittoresk tal-qala qed tiġi proposta li tkun imħarsa mill-iżvilupp u allokata għall-afforestazzjoni. Ħabbret dan fi stqarrija l-awtorità tal-ippjanar fl-istess ħin li ppubblikata l-konsultazzjoni pubblika policy ta' ippjanar riveduta għaż-żona ta' Ħondoq ir-Rumien li ma' policy se tipprojbixxi kull forma ta' żvilupp. Iż-żona ta' Ħondoq ir-Rumien li hija waħda mill-aktar żoni pittoreski u verġni tal-Gżira Maltija b'veduti ta' Kemmuna u l-Fliegu ilha taħt theddida kontinwa biex tiġi sviluppata għal xieren ta' snin. Sa mill-2002 kienet resqet applikazzjoni għal bini ta' port u lukanda ta' 195 kamra, jott marina għal 200 opra tal-baħar u villaġġ turistiku bi 300 appartament. Il-PA qalet li proposti għal proġett afforestazzjoni fiż-żona għandhom jinkorporaw karatteristiċi li jgħinu biex jattiraw ambjent selvaġġ u naturali kif ukoll il-ħolqien mill-ġdid tal-habitat. L-awtorità qalet li monokulturi agrikoli m'għandhomx ikunu aċċettabbli u li fejn possibbli l-proġetti ta' afforestazzjoni għandhom jinkludu rotot biex imexxu l-influss ta' viżitaturi pedonali fiż-żona. Iż-żona mhux se tkun aċċessibbli għat-traffiku tal-vetturi. Il-policy proposta teskludi wkoll kwalunkwe faċilitajiet ta' bajja addizzjonali, faċilitajiet kummerċjali ġodda jew l-intensifikazzjoni ta' kwalunkwe użu kummerċjali eżistenti. Intqal kif għandhom jiġu konsidrati proposti għat-titjib tal-mol u slipway eżistenti sakemm l-interventi jkunu limitati prinċipalment biex jiġi ranġat dak li diġà hemm. L-awtorità tal-ippjanar qed tfittex ukoll ir-riabilitazzjoni kostali fit-tarf tal-lvant taż-żona. Iż-żona tal-hawn qed tkun riservata esklusivament għal dan il-għan u mhux se jkun permessi attivitajiet oħrajn, filwaqt li l-ebda forma ta' faċilitajiet tarmiġġ permanenti u jew temporanji għal divertiment jew rikreazzjoni ma tkun permessa fiż-żona tal-baħar qrib iż-żona tal-hawn u l-linja tal-kosta. Ta' min ifakkar li fl-2006 meta Gvern Nazzjonalista permezz tal-eks Ministru għall-Ambjent George Puluccino kien biddel il-pjan lokali biex fuq art verġni f'Ħondoq seta' jsir żvilupp għal skop turistiku marittimu. F'dik l-istess sena il-Kunsill Lokali tal-Qala immexxi minn maġġoranza nazzjonalista kien argumenta favur l-iżvilupp f'Ħondoq. Kien is-Sindku Laburista Paul Buttigieg li għal iżjed minn 20 sena iġġieled mod konsistenti kontra l-iżvilupp f'Ħondoq. Din tal-aħħar kienet u baqgħet il-pożizzjoni konsistenti tal-Partit Laburista li dejjem argumenta favur Ħondoq ħieles u issa Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela qed jimplementa miżura tal-manifest Malta flimkien biex f'Ħondoq ma jsirx żvilupp u allura qed ireġġa' deċiżjoni li qatt ma kellha tittieħed fl-ewwel lok minn Gvern Nazzjonalista. Reaġixxa għal din l-aħbar ukoll il-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri li f'kitba fuq il-midja soċjali għal issa mill-kliem qed ngħaddu għall-fatti. Sa dan it-tant l-emendi proposti fil-pjan lokali għall-Għawdex u Kemmuna flimkien mas sottomissjonijiet li waslu matul l-ewwel fażi tal-konsultazzjoni pubblika jinsabu disponibbli fuq il-website tal-awtorità. Il-PA qed tistieden individwi u organizzazzjonijiet biex jibagħtu s-sottomissjonijiet tagħhom relatati ma' dawn l-emendi permezz tal-indirizz elettroniku consultation.hondo@pa.org.mt. Is-sottomissjonijiet għandhom jintbagħtu lill-awtorità sa mhux aktar tard mill-4 ta' Marzu 2024.